il-business section ta' turizmu hija waħda mill-iktar attivi bħalissa fil-Kamra tal-Kummerċ u dawn ħadu dan l-inkarigu li jippruvaw jagħtu dimensjoni, jagħtu direzzjoni ġdida turizmu Malti. U għaliex hija importanti din. Għaliex aħna sa 2019 konna kontenti li l-numri dejjem qed jiżdiedu kull sena jiżdiedu. Fil-verità, il-carrying capacity tal-pajjiż għandha l-limiti tagħha. U anki fi 2019, meta kellna record numbers ta' turizmu, fil-fatt kellna ħafna sodod vojta. Ħafna bed nights vojta, ġifieri xorta kien hemm diġà excess capacity ta' bed nights. Is-inti meta jkollok lukanda tibda tifdi meta tkun mimlija bħala bed nights ċertu percentaġġ, jiġifieri l-ewwel ftit lukandi li tbieħ, l-ewwel ftit kmamar li tbieħ ma tkunx qed tagħmel timlija iktar minn 75-80% biex tibda ta' trendi. Mela jekk ħanibqgħu nżidu is-sodod, nżidu l-kmamar, ħajkonna problema, għax ħajispiċċa ħadd ma jista' jifdi, u mbagħad kulħadd jibda jaqta' l-prezzijiet biex jimla, u l-kwalità tal-prodott tibda nieżla x'inti mbagħad tibda tnaqqas l-ispejjeż biex tipprova tkopri. Jiġifieri il-messaġġ essenzjali ta' dan id-discover ta' dan dokument huwa ejja nifukaw fuq il-kwalità. Mhux qed ngħidu li bil-fors kollox ikun 5-star resort or whatever għaliex is-suq huwa wiesa'. Imma hemm il-kunċett ta' quality 4-star u quality 3-star ukoll mhux l-istilel imma il-valur mal-prezz. U meta nagħtu xi ħaġa 5-star ejja naraw li tkun vera 5-star. Il-pakkeġġ kollu ikun 5-star. X'ikun 5-star jew le l-MTA.